Inselmulkom u nilqgħukom għal din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, fejn illum il-ħadd tal-Ottava tal-Għid, it-tieni ħadd fi żmien Qaddis tal-Għid, se waslulkom it-tifsira tal-kelma ta' Alla fil-Vanġelu permezz tal-Lezzjo Divina, riflessjoni li se ssir minn Monsinjur Joseph Sultana. Nagħtu bidu bil-kant ta' Dħul. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-mulej magħkom, nitolbu. Misser Qaddis nitolbuk għal darb'oħra u rina biċ-ċar lill-Ibnek Ġesu u ħallina nistqarruh bħala l-mulej tagħna u Alla tagħna. ċarrat il-velu li joskor l-għajnejn tagħna sabiex narfuh u nikkontemplaw fih iż-żbuħija u l-kobor tal-imħabba tiegħek li ntweriet għalina sal-mewt tiegħu fis-salib. Għatina li flimkien miegħu aħna inġarbu l-maħfra u fuq kollox il-kobor tal-imħabba tiegħek għalina f'din l-imħabba feruta li aħna nistgħu nikkontemplaw fil-feriti glorjużi tiegħu. U li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelu ta' San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Issliem għalikom.
Kif għalek urihom idejh u ġembu. Id-disċipli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Islim għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Kif għalek nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-disċipli l-oħra qalulu: Rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-disċipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, għad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u wara idejja u ressaq idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-disċipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija l-Iben ta' Alla u biex twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħili la Kristu.
F'dan it-tieni ħadd tal-Għid il-Knisja tippreżentalna din il-parti tal-kapitlu 20 skont l-Evanġelju ta' San Ġwan illi fil-bidunet dan kien biex ngħidu hekk l-aħħar parti tal-Vanġelu. Il-Vanġelu kien jagħlaq b'dawk l-aħħar żewġ tivrus illi ġew imħabbra lilna fit-tmiem ta' din is-silta, il-vers 30 u l-31, fejn San Ġwan jagħtina l-iskop għalfejn huwa kiteb il-Vanġelu tiegħu. U allura tgħiduli u tistaqsuni x'ġara biex imbagħad hemm ukoll il-kapitlu 21. Jidher illi wara li San Ġwan kiteb il-Vanġelu kien hemm xi dixxieplu ieħor tiegħu illi ftit ta' snin wara żied il-kapitlu 21 illi fit-tmiem tiegħu nerġgħu insibu konklużjoni oħra għall-Vanġelu ta' San Ġwan. U allura din is-silta tal-Vanġelu hija biex ngħidu hekk il-konklużjoni oriġinali tal-Vanġelu ta' San Ġwan lejn is-sena 95 wara Kristu, biex eventwalment lejn is-sena 100 wara Kristu jiżdied il-kapitlu 21 illi fit-tmiemu hemm ukoll konklużjoni oħra għall-Vanġelu. Għalfejn qed ngħid dan, għaliex irridu nżommu f'moħħna li dan huwa t-tmiem tal-Vanġelu. U allura bħal tmiem ta' kull ktieb ieħor insibu l-konklużjoni ta' dak kollu illi San Ġwan rid iwasslilna tul il-Vanġelu tiegħu. Il-Vanġelu ta' San Ġwan importanti ħafna illi aħna nżommu f'moħħna il-bidu tiegħu u t-tmiem tiegħu. Għaliex fil-bidu dak li huwa msejjaħ il-prologu hemmhekk San Ġwan jippreżentalna il-pjan tal-Vanġelu tiegħu. Dak illi huma t-temi l-aktar importanti tal-Vanġelu tiegħu. Biex imbagħad fit-tmiem tal-Vanġelu San Ġwan verament iwassalna għal dik li hija l-isbaħ u l-aqwa stqarrija ta' fidi imqiegħda fuq fom Tomas, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ġala darba edna dan kollu ħanifqu ftit fuq din is-silta u napprezzaw aktar mill-qrib ħalli verament inkunu nistgħu nitajxu biha u s-servina ta' dawl fit-talb tagħna. Wara kollox dan huwa l-iskop tal-Lexio Divina, illi l-kelma ta' Alla tinbidel f'talba ħirġa mill-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. L-ewwel nett is-silta nistgħu naqsmuha f'erba' partijiet. L-ewwel għandna l-ewwel xena, l-ewwel parti hija x-xena li sseħħ dak ingħar fil-għaxija. Jiġifieri dakinhar ta' ħattilejt fil-għaxija. U San Ġwan jispeċifika u jgħid fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Dakinhar tal-ħadd fil-għaxija Ġesu jiġi f'nofs id-dixxiepli tiegħu. Imbagħad għandna dik il-parti fejn San Ġwan jippreżentalna ir-riflessjoni min-naħa ta' Tomas. Il-kundizzjoni li Tomas għamel ġala darba dakinhar fil-għaxija ma kienx maqful hemmhekk fiċ-ċenaklu flimkien magħhom u allura ma rax lil Ġesu. Imbagħad it-tielet parti tas-silta hija x-xena illi jisseħħ 8 ijiem wara. Kull 8 ijiem għandna lil Ġesu li jiġi f'nofs il-miġema ta' dawk illi jemmnu fih. Imbagħad fl-aħħar għandna kif diġà semmejt il-konklużjoni oriġinali primittiva l-eqdew waħda tal-Vanġelu ta' San Ġwan, il-kapitlu 20, il-versi 30 u 31. Ħanaraw ftit mill-qrib kull parti minn din is-silta tal-Vanġelu. L-ewwel ħaġa, din l-iskadenza li Ġesu jiġi f'nofs dawk il huma l-ħbieb tiegħu kull 8 jum, kull 8 ijiem. Il-mulej Ġesu ried illi t-tifkira ħajja tiegħu tibqa' immarkata u marbuta mal-ewwel jum tal-ġimgħa. U allura l-ewwel jum tal-ġimgħa Ġesu jagħmel lilu nnifsu aċċessibbli għal dawk li huma l-ħbieb tiegħu sabiex huma iġarbu r-relazzjoni tagħhom miegħu u tiegħu magħhom. U allura dak il-ħadd fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa
Interessanti li San Ġwan ifakkarna li huwa l-ewwel jum tal-ġimgħa, mhux tant għaliex huwa l-ewwel minn sensiela mis-sekwenza tal-ġranet tal-ġimgħa għax għalihom il-ħadd kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, għalihom il-quċċata kien is-sibt, imma biex jurina illi dan kien l-oriġini allura fil-bidunet ta' dak kollu li jseħħ matul il-ġimgħa kollha. Kristu jsir għajn ta' ħajja għal dawk li huma l-ħbieb tiegħu. B'tali mod u manjera li dak li jgħixu matul il-ġimgħa jgħixuh bil-qawwa ta' dak li huma jakkwistaw mingħand Kristu ġala darba huwa jidħol f'kuntatt magħhom fl-ewwel jum tal-ġimgħa. U allura hawnhekk San Ġwan anke jirreferina għal dak li kien il-bidu ta' kollox fil-ktieb tal-Ġenesi. Fil-ktieb tal-Ġenesi Alla jikkomunika il-ħajja billi jagħmel il-ħolqien, jibda l-binja tal-ħolqien. Immissa f'dan il-waqt bil-qawmien tiegħu mill-imwiet sejjer jipperfezzjona il-ħolqien kollu. Partikolarment sejjer wassal għal perfezzjonament lil persuna tal-bniedem. Id-dixxiepli huma flimkien imbeżża mill-lut u jispeċifika San Ġwan bil-bibien magħluqa. Ovvjament id-dixxiepli huma mbeżża għaliex diġà kienu l-awtoritajiet reliġjużi erdu lil Ġesu u biex jeqirdu il-messaġġ tiegħu kellhom jeqirdu wkoll is-segwaċi tiegħu, lid-dixxiepli tiegħu. U allura id-dixxiepli ta' Ġesu huma imsakra bil-bibien magħluqa għax iħossuhom medda sewwa minn dawn l-awtoritajiet reliġjużi. Niftakru illi fir-rakkont tal-Passjoni Ġesu meta jiġi arrestat fil-ġnien huwa jgħid lis-soldati sabiex iħalluhom jitilqu. Għaliex Ġesu ried illi jsalvawhom. Niftakru li Ġesu huwa dak li jiddefinixxi lilu nnifsu dejjem bħala dak li ma jsalvax lilu nnifsu biex isalva lill-oħrajn. U allura id-dixxiepli ħallihom jitilqu u hu baqa' fis-sija tal-Passjoni waħdu. Issa jinsabu magħluqin ġewwa iċ-ċenaklu inċerti mill-ġejjieni tagħhom. Għad m'għandhomx biżżejjed is-saħħa illi jistqarru il-qawmien ta' Kristu. Niftakru illi ftit qabel fil-kapitlu 20 għandna biex ngħidu hekk 3 xeni min-naħa ta' San Ġwan. Ix-xena ta' Marija ta' Magdala li tiskopri l-qabar vojt u miftuħ beraħ. Imbagħad illi tmur twassal din l-aħbar lid-dixxiepli u Ġwanni u Pietru jiġru ħdejn il-qabar. U allura hemmhekk għandna l-esperjenza ta' dawn it-tnejn illi jaraw is-sinjali tal-qawmien u jgħidilna San Ġwan illi id-dixxieplu l-maħbub ra u emmen. Wara dan għandna imbagħad il-laqgħa ta' Ġesu ma' Marija ta' Magdala fejn Ġesu jispjegala u jfissrilha is-sinjali tal-qawmien. Eventwalment wara tiġi din ix-xena. U allura minkejja li kienet diġà jinxterdet l-aħbar tal-qawmien, minkejja illi l-Vanġelu Ġwanni qalilna illi id-dixxieplu l-maħbub kien ra u emmen, minkejja dan xorta waħda il-fidi għadha mhix kbira biżżejjed u b'saħħitha b'tali mod u manjera li terbaħ il-biża'. U allura bil-bibien magħluqa, fiduċjużi illi dawn sejrejn jiggarantulhom protezzjoni. Il-Vanġelu jkompli billi jgħidilna li ġie Ġesu u qgħad f'nofshom. San Ġwan huwa ħafna preċiż illi ma jużax il-kelma li Ġesu der, din mhix dera ta' Ġesu, imma Ġesu li jagħmel lilu nnifsu preżenti f'nofshom. Issa aħna nistgħu nistaqsu ngħidu ma kejf Ġesu der. Maħniex sejrin nidħlu biex noqogħdu nfissru dan kollu b'xi kategoriji tal-filosofija. Il-fattu illi Ġesu jagħmel lilu nnifsu preżenti ħaj f'ġisem
li mhux aktar limitat bħalma huwa l-ġisem tagħna. Il-ġisem tagħna huwa limitat għaż-żmien u għall-post. Ħadd ma jista' imer il-fatt li aħna f'dan il-waqt ninsabu hawnhekk fis-santwarju ta' Pinu. Għaliex il-ġisem tagħna, l-fiżiku tagħna, l-preżenza tagħna hija marbuta f'dan il-waqt ma f'dan il-ħin ma dan il-post. Mentri il-ġisem ta' Ġesu wara l-qawmien huwa ġisem li mhuwiex aktar limitat, marbut ma' żmien u mal-post, u allura Ġesu jiġi uqat f'nofshom. Il-preżenza ħajja ta' Ġesu. Din hija t-tifkira ħajja tiegħu illi permezz tagħha id-dixxiepli jistgħu jitqawwew fil-fidi tagħhom. Interessanti li San Ġwan jinnota u jgħid f'nofshom. Jiġifieri m'hemmx dawk li huma tal-qrib u dawk li huma tal-bogħod, m'hemmx dawk li huma tal-ewwel u tat-tieni u tat-tielet, imma f'nofshom. Jiġifieri kollha għandhom il-possibilità tal-istess relazzjoni ma' Ġesu. Hija relazzjoni personali, indipendentement minn x'inhuma u min huma il-persuni ta' dawn id-dixxiepli li jinsabu fiċ-ċenaklu. U qalilhom: Isliem għalikom. Din it-tislima illi Ġesu f'din is-silta tal-Vanġelu jirrepetija għal darbtejn. Xi tfisser din it-tislima? Mhix sempliċement tislima fost il-ħbieb jew tislima ta' min reġa' iltaqa' imma aktar minn hekk. It-tislima li jagħtihom Ġesu hija ċertezza li huma jistgħu issa tassew jitwettqu fil-ħajja tagħhom. Dan is-sliem li qed joffrilhom Ġesu huwa dak is-sliem illi sejjer ifejjaqhom minn dik il-biża' li kienu jinsabu fiha, minn dik l-inċertezza. Ġesu jiżgurawhom mis-sliem fil-qalb tagħhom għaliex issa bil-qawmin tiegħu m'hemm l-ebda bniedem illi jekk kemm il-darba jilqa' lil Ġesu fil-ħajja tiegħu sejjer ifalli, mhux sejjer jirnexxi, imma kull bniedem sejjer jitwettaq fil-milja tal-ħajja. Fi ftit kliem Ġesu meta jgħidilhom isliem għalikom kien qed jgħidilhom isma' il-well-being tagħkom huwa garantit. Ir-realizzazzjoni tal-persuna tagħkom issa twettqet għaliex fil-misteru tiegħi, il-misteru tiegħi li għaddejt mill-mewt tal-ħajja hemm iċ-ċavetta biex kull wieħed minnkom ikollu dik il-kwalità ta' ħajja illi il-mewt ma ssaltan qatt fuqha. U allura Ġesu jgħidilhom isliem għalikom. U ma jibqax biss fuq dan il-forma ta' awguri verbali tal-kliem, imma ikompli Ġesu jgħidilhom urihom idejh u ġenbu. Fi ftit kliem, Ġesu ried illi jippermetti lil dawn id-dixxiepli jarfu illi huwa tassew Ġesu. Għalfejn urihom idejh u ġenbu. L-idejn u l-ġenb ta' Ġesu flimkien mar-riġlejn tiegħu huma immarkati mill-pjagi. U lil Ġesu maħniex sejrin narfuh minn wiċċu, imma sejrin narfuh mill-pjagi tiegħu. Aħna kull wieħed kull waħda minna għandu l-karta tal-identità u fuqha hemm ir-ritratt tal-wiċċ tagħna. Imma fil-każ ta' Ġesu l-identità tiegħu mhix f'wiċċu, imma l-identità tiegħu tinsab fil-marki tal-passjoni glorjuża tiegħu, il-feriti, il-pjagi, illi kienu preżenti fil-ġisem tiegħu fil-passjoni u kienu pjagi mortali, fatali, ikkawżaw il-mewt tiegħu. Immissa jinsabu wkoll fil-ġisem ħaj tiegħu. Din id-darba bħala pjagi mhux fatali, imma pjagi immortali, pjagi kollhom dija, pjagi li juru il-glorja tal-imħabba tiegħu. U allura dak li jidentifika lil Ġesu hija l-imħabba bla tiegħu li kienet għada u tibqa'. Ġesu qatt mhu sejjer jidher mingħajr il-pjagi għax l-imħabba tiegħu hija d-distintiv tiegħu.
Lil Ġesu ma nistgħu qatt noħolmuh mingħajr il-pjagi tal-imħabba għax Kristu huwa Kristu ġala darba jġorr il-pjagi tal-imħabba kbira tiegħu għal kull wieħed kull waħda minna li ma pjagi wasluh biex daħal fil-vera ħajja. U allura Ġesu biex jagħti peace lil din is-tislima tiegħu, is-sliema likom, dil garanzija li qed jagħtihom li sejrin jirnexxu u sejrin jaslu għal milja tal-ħajja, jurihom idejh u ġenbu. Mela fi ftit kliem jurihom biċ-ċar li mhuwiex fantażma, imma huwa dak Ġesu li msallab li jiswa ħaj u fuq kollox jiżgurahom minn dak illi waslu għal milja tal-ħajja. L-imħabba tiegħu mogħtija sal-aħħar fuq is-salib. Id-dixxiepli ferħu meta raw lil mulej. Il-ferħ tad-dixxieplu huwa meta jaraf jiltaqa' ma' Ġesu bħala il-mulej. Aktar il-qudiem ħanfisser xi tfisser din il-kelma. Imma diġà id-dixxiepli ferħu għax quddiemhom ma rawx biss lil Ġesu imma raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom għat-tieni darba jerġa' jiżgurahom isliem għalikom u dan mhux awguri għal quddiem imma tassew jgħidilhom tassew għandkom isliem fil-qalb tagħkom. Kif il-Missier bat lili hekk jien nibat lilkom. Waħda mit-temi prinċipali li għandu San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu hija li Ġesu huwa il-missjonarju tal-Missier, il-mibgħut tal-Missier. Il-Missier bat lill-ibnu u batu biex jagħmel missjoni speċjali. U l-missjoni kienet illi jerġa' mill-ġdid jagħti lill-bniedem id-dinjità illi kien tilef, anzi jagħtih il-grazzja li jsir iben ta' Alla. Mhux bid-demm jew bir-ried tal-bnedmin, imma grazzi għall-imħabba kbira ta' Alla l-Missier. U allura Ġesu jgħidilhom kif jiena dert qudiemkom bħala l-missjonarju tal-Missier, hekk ukoll intom biex tkunu kontinwazzjoni tiegħi u tibqgħu fil-fedeltà sħiħa miegħi, intom ukoll tridu tkunu missjonarji. Hekk jien nibgħat lilkom. U x'inhija din il-missjoni illi Ġesu jibgħathom għalija lil dawn id-dixxiepli? Hija l-missjoni ta' dawk illi kellhom iwiesdu lil bniedem bil-maħfra. L-ikbar don illi għalalna Kristu bil-qawmin tiegħu huwa il-maħfra ta' dnubietna. Jiġifieri li bil-qawmin ta' Kristu id-dnubiet tagħna m'għadhomx aktar jakkużawna. Għaliex dik l-akkuża li kellhom dnubietna refaħħa fuqha Ġesu u meta poġġija f'taqbida mal-imħabba tiegħu, l-imħabba tiegħu qelbet din l-akkuża taħtijietna u aħna ġejna iġġustifikati, ġejna meqjusin li aħna ġusti, ġejna maduda li aħna maħfura. U allura ġala darba aħna maħfurin, Ġesu jibgħatna sabiex irroddu lil bniedem il-maħfra. Issa matul ir-Randan kellna diversi Vanġeli illi fihom immeditajna x'inhija l-maħfra skont Ġesu. Il-maħfra skont Ġesu u li Jexua stess fil-mument tal-passjoni tiegħu u li qed jagħtilna bħala missjoni hija li jiena lil min jagħmel id-deni, lil min jonqosni, lil min iweġġani ngħidlu ara, inti weġġajtni, inti nqasni, imma n-nuqqas tiegħek, il-weġġa li inti kkawżajtli, il-ħtija li inti xħid fuq intortament mhix sejra twaqqafni milli nkompli inħobbok u nibqa' nfittex li nagħtik il-ħajja. Dik hija l-maħfra għan-nisrani bħalma kienet il-maħfra l-Kristu. Mhix sempliċement sentiment, jew li jiena ninsa, jew xi lob bil-kliem, imma proprju din. Minkejja li inti għamilt li azzjoni ħażina, dik l-azzjoni ħażina mhix sejra żommni l-sejr tagħha,
mhix sejra xxekkilni milli jiena nkompli nħobbok u bl-imħabba tiegħi inrodlok il-ħajja. Dik hija l-maħfra. Hekk jimxi magħna Ġesu magħna midinbin u hekk qed jistenna illi aħna nkunu missjonarji tal-qawmin tiegħu billi ngħixu din il-maħfra. U fil-fatt biex ikollhom il-qawwa għal dan kollu kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Meta Ġesu jagħmel dan il-ġest nefaħ raddilhom ir-ruħ tiegħu bil-Malti hekk tfisser ir-riħ hija r-ruħ tagħna. Raddilhom in-nifs tiegħu, ir-riħ tiegħu. Raddilhom l-Ispirtu Santu. San Ġwan qed jirreferina għal dak li seħħ fil-ktieb tal-Ġenesi fejn wara li Alla ħalaq lil Adam magħmul mill-art minn Adama, l-art bil-ludet hija Adama. Adam huwa mislut mill-art, minn din l-art li hija dgħajfa, mit-trab tal-art. Imma wara li Alla għamel dan il-bniedem tat-tafal, dan il-pastur tat-tafal, nefaħlu in-nifs tal-ħajja, poġġa fih in-nefex, poġġa fih l-ispirtu tiegħu. U allura fi ftit kliem ħalaq lil bniedem hekk jgħid il-ktieb tal-Ġenesi ħalqu fuq ix-xbija tiegħu. Il-vera ħanuża kelma goffa statwa ta' Alla huwa l-bniedem. Il-vera ħlejqa illi tirrappreżenta u toqrob l-aktar lejn Alla huwa il-bniedem. Issa Ġesu ħajerġa' jagħmel dak li jagħmel Alla fil-bidu tal-ħolqien, nefaħ fuqhom. Mela allura kienet baqa' xi ħaġa nieqsa fil-ħolqien li sejjer iwassala għal perfezzjoni Ġesu. Qabel kien il-bniedem kien maħluq fuq ix-xbija ta' Alla, kellu fih xrara tal-ħajja ta' Alla, immissa sejjer ipoġġej ġewwa l-bniedem l-istess qawwa ta' mħabbet Alla. Ħudu l-Ispirtu Santu jgħidilhom. L-Ispirtu Santu x'inhu? Mhuwiex xi fantażma, mhuwiex xi ħamiema, imma huwa l-ħila tal-imħabba ta' Ġesu. Dak huwa l-Ispirtu Santu. L-abilità li kellu Ġesu, il-ħila li kellu Ġesu li jħobb u jħobb la kundizzjonijiet u jħobb sal-aħħar. Il-qawwa tal-imħabba ta' Ġesu kienet akbar minn kull xkiel, kienet akbar minn kull diffikultà. Ma qatx qis sejjer jagħti imma ta' kollox. Il-ħila tal-imħabba ta' Ġesu, dak huwa l-Ispirtu Santu. U Ġesu irxu xtat jagħtih lilna biex aħna nilħqu il-perfezzjoni. Konna maħluqin fuq ix-xbija ta' Alla, immissa għandna ġewwa fina ir-riħ, in-nifs, l-Ispirtu ta' Ġesu innifsu. Dak illi saq lil Ġesu, dak li mexxa lil Ġesu jinsab ġewwa fina. Bir-raġun li Ġesu jiżgurawhom jgħidilhom islim għalikom, m'għandkomx għax tibżgħu, għax hemm qawwa ta' mħabba enormi ġewwa fina grazzi għall-Ispirtu li hemm jagħmar fina. U jkompli Ġesu u jgħid, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li jżommuhomlhom ikunu miżmuma. L-ewwel nett din il-frażi tista' tidher xi ftit ambigwa u tista' tagħtina l-impressjoni illi b'mod kapriċjuż nistgħu niddeċiedu lil min naħfrulu u lil min ma naħfrulux. X'hemm minn dan hija forma ludija ta' kif San Ġwan ipoġġi fuq fom Ġesu din il-verità illi l-maħfra ta' dnubijiet ġiet avdata lill-komunità ta' dawk li jemmnu fih sabiex iħadmuha u jħadmuha bla ebda limitu. Anzi, imorru l-barra minn triqthom sabiex iwasslu din il-maħfra lil kull bniedem. Dak hu illi ifisser meta Ġesu jgħidilhom dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li jżommuhomlhom ikunu miżmuma. Jiġifieri qiegħed jistqar u jgħid isma' użaw kull mezz ħalli l-maħfra tasal fil-qalb ta' kull bniedem u kull bniedem jiskopri illi m'hemm l-ebda akkuża min-naħa ta' Alla
fil-konfront tiegħu. Din hija l-ewwel parti tal-Vanġelju. It-tieni parti hija r-riflessjoni ta' Tomas. Tomas li huwa wieħed mit-12 jgħidulu it-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu, ħadd ilgħid fil-għaxija. U allura id-dixxipli l-oħrajn ferħanin jgħidulu dik li kienet l-esperjenza tagħhom. Rajna il-mulej. Fi ftit kliem il-preżenza tal-mulej kienet sottomessa għas-sensi tagħna. Aħna rajnieh. Iżdu qalilhom, jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u wiedi fuq ġenbu, jiena ma nemminx. Tomas jirrappreżenta lil dawk kollha illi l-att tal-fidi tagħhom jinbena jew ifittxu li jkun mibni fuq li wieħed jara, li wieħed jivverifika, li wieħed kemm jista' jkun ineħħi r-riskju fl-att tal-fidi. Imma żies il-fidi min natura tagħha hija riskjuża. U daqs kemm hija riskjuża hija fidi ta' veru. U allura Tomas qed jirrappreżenta lilna meta noħolqu tant kundizzjonijiet fl-att tal-fidi tagħna b'tali mod u manjera li maħniex lesti li nirriskjaw u ngħidu jiena nemmen, jiena nafda, jiena ħampoġġi ir-riedni ta' ħajti fuq il-kelma ta' Ġesu. U allura Tomas jagħmel din il-kundizzjoni. 8 ijiem wara it-tielet ċena, 8 ijiem wara id-dixxiepli jkunu ġewwa u Tomas magħhom. Kif qedtilkom fil-bidu, din l-iskadenza ta' 8 ijiem kull 8 ijiem hija l-appuntament sa mill-bidunet tad-dixxiepli. Il-jum tal-ħadd kien għalihom min natura tiegħu jum sagramentali, ifakkarhom u jwassalhom biex iġarbu il-qawmin ta' Kristu, biex iħossu lil Ġesu qrib tagħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qatt f'nofshom u qalilhom, islim għalikom. Anke din id-darba, għat-tielet darba fuq fom Ġesu għandna din it-tislima. Imbagħad qal lil Tomas, ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi, eżattament u daħħalha fil-ferita li hemm fuq ġenbi. Tkunx bniedem apistos bla fidi, iżda emmen pistos. Fi ftit kliem, Ġesu kien qed jgħidu lil Tomas illi l-att tal-fidi ma jpoġġix qablu il-verifika ta' dak li sejjer tagħti il-kunsens tiegħek għalih. Imma l-att tal-fidi sejjer waslek biex jiftaħlek orizzonti kbar. Qiegħed jgħidlu Ġesu lil Tomas mhux tara biex temmen, imma qed jgħidlu emmen. Afdal kelma li ġiet mogħtija lilek u imbagħad tara ħwejjeġ kbar. Tara ħwejjeġ kbar. Tinduna li min naħa tiegħu Alla permezz tal-fidi, grazzi għal permess li inti tajt lil Alla meta inti afdajtu, Alla sejjer jiftaħlek orizzonti kbar. Hija l-fidi jiċċavetta sabiex inti tħaddan il-misteru ta' Alla. U Tomas mingħajr ma jagħmel dak li jitolbu Ġesu jinduna verament illi meta wieħed jemmen tassew sejjer jara ħwejjeġ kbar u sejjer jagħmel dik l-istqarrija kif diġà qed l-ikbar waħda illi għandna tal-Knisja tal-bidu imqiegħda fuq fommu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Xi tfisser il-kelma mulej? Il-kelma kirjos bil-Griek mulej kienet mogħtija biss lill-imperatur. Sewwa kirjos Kaiser, il-mulej Ċesari, is-sovran, dak li jħollu jorbot kollox, dak li jiena sottomess għalih. Imma sottomess għalih biex huwa jaħkem fuqi. Imma Tomas issa jiskopri illi mhux dak il-veru mulej tal-ħajja tiegħu, Ċesari li hemm ġewwa Ruma,
Immissa huwa dan Ġesu bil-pjagi glorjużi fil-ġisem tiegħu. Hemmhekk ħaj qudiemu jgħidlu mulej tiegħi, inti s-sovran, jiena ħajti ħatkun sottomessa biss għalik, imma sottomessa mhux biex intaħkem fuqi, imma biex inħalli lilek tħobbni, biex inħalli lilek issawwab din il-milja ta' mħabba fil-qalb tiegħi, ħalli jiena jkolli il-ħajja f'ismek, ħalli jien fl-ebda mument il-mewt ma taħkem il-ħajja tiegħi, imma ngħaddi u nimxi l-qudiem minn ħajja għal ħajja. Dak hu li jistqar Tumas meta jgħidlu mulej tiegħi. Imbagħad jgħidlu Alla tiegħi, anke din stqarrija ikbar mill-ewwel waħda. Issa fil-bidu tal-Vanġelu San Ġwan kien qal li l-Alla għadu ħadd marah. Imma fil-fatt jarah Tumas fit-tmiem tal-Vanġelu. Anzi San Ġwan jgħid li l-Alla għadu ħadd marah, immarra fulna Ġesu. U hekk ġralu Tumas li l-Alla ħadd qatt marah, imma Tumas rah għax rah skont ir-rakkont ta' Ġesu li kien hemm qudiemu. U għalhekk jistqarru jgħidlu Alla tiegħi. Kemm huma qawwija dawn il-pronomi personali tiegħi. Mhix xi ħaġa li qed iġarrab ħaddieħor jew xi ħadd li qed jirrakkuntali, imma fl-aħħar mill-aħħar il-fidi trid tkun tiegħi, illi jiena tassew inġarrab din il-laqa personali tiegħi ma' Kristu ħaj u nkun nista' nasal li nistqarru bħala il-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Din hija il-beatitudni illi tala il-Vanġelu ta' San Ġwan. Għandna diversi beatitudnijiet aħna fil-Vanġeli. Forsi l-aktar il-lejn niftakru mal-beatitudnijiet tad-diskors tal-muntanja skont San Mattew jew tad-diskors tal-pjanura skont San Luqa. Imma San Ġwan għandu żewġ beatitudnijiet. Għandu waħda fiċ-ċenaklu fejn jgħidulhom hekk, jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. X'inhuma dawn il-ħwejjeġ? Kien għadu kif tbaxxa Ġesu u ħaslilhom riġlejhom. U qalilhom jekk li Mgħallem jagħmel hekk, intom għandkom timitawh. Mena il-qadi huwa marbut malena mal-vera twettieq tal-persuna tal-bniedem. Il-bniedem huwa kbir daqskemm jaqdi, il-bniedem jirnexxi daqskemm jaqdi, mhux daqskemm ikun moqdi. Dik hija l-ewwel beatitudni fiċ-ċenaklu, mbagħad l-aħħar waħda u t-tieni waħda, l-uniċi tnejn li għandu San Ġwan fil-Vanġelu kollu hija din: ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Ħenjin dawk illi ma jfittxux il-provi qabel l-att tal-fidi tagħhom, imma huma lesti għal kull riskju fil-fidi. U min huma dawn eżies? Huma aħna. Aħna ħadd minna mara dawn is-sinjali. Ħadd minna mara il-qabar vojt u miftuħ bera, ħadd minna mara dak il-li żar u l-maktur kif kienu mqiegħda, ħadd minna mara il-pjagi f'ġisem ħaj. Imma aħna nemnu lil Ġesu u l-kelma tiegħu. Il-fidi mhix li jiena nemmen il-ġrajiet, imma li nemmen lil Ġesu. Dawn huma aħna. San Ġwan meta wasal biex jagħlaq il-Vanġelu tiegħu rita ħadda lilna illi kellna niġu wara dawn id-dixxiepli tal-ewwel sija. U rid jurina biċ-ċar illi meta aħna nkunu lesti li nafdaw lil Ġesu u li nemmnu tassew li l-imħabba tiegħu fdietna u li l-maħfra hija possibbli min naħa ta' Alla u allura possibbli anke bejnietna, allura verament aħna ikollna ċavetta biex nitlu fil-vera ħajja u imbagħad li nibdew naraw ħwejjeġ kbar f'ħajjitna, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. L-aħħar parti, l-aħħar żewġ tifrus, hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb, jgħid San Ġwan. Għal San Ġwan m'hemmx fatti u rakkonti u ġrajiet, imma sinjali. Is-sinjal dejjem jappella għal fidi. Kull sinjal irid ifisser li anqal fina l-fidi f'Ġesu. Iżda jgħid Ġwanni dawn inkitbu
sabiex intom temnu li Ġesu huwa l-Messija li ben ta' Alla. Kull darba li aħna nisimgħu il-Vanġelu, aħna qegħdin nisimgħu lil Ġesu li jitkellimna, mhux ta' bxejn li s-saċerdot jgħidilna il-kelma tal-mulej. Ma jgħidilniex il-kelma tas-saċerdot jew il-kelma ta' min tela jaqra, il-kelma tal-mulej. Waħna wieġbu ngħidu tifħir lilek Kristu. Dawn il-ġrajiet inkitbu biex aħna nemnu li Ġesu dak il-veru bniedem huwa l-Messija li ben ta' Alla, huwa l-veru Alla. U dan kollu kif sejjer jissarraf? Sejjer jissarraf biex bitwemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Għal San Ġwan it-twemmin qatt huwa dottrina, jiena nemmen f'dejn u fl-oħra u fl-oħra. Le, it-twemmin il-fidi huwa li jiena nagħti direzzjoni lil ħajja tiegħi. U d-direzzjoni li jiena nagħti lil ħajti hija d-direzzjoni ta' ħajja Ġesu. Niltaqgħu flimkien u nimxu għalhom it-triq flimkien. Dik hija l-fidi skont San Ġwan. U dan sabiex il-ħajja tagħna takkwista dik il-ħajja li ma tmut qatt, li ma tkun medda qatt bil-mewt. Ejjew nitolbu lil mulej waqt li qegħdin nirriflettu fuq dis-silta tal-Vanġelu biex dawn is-sinjali illi Ġesu ipprovda lill-Knisja tal-bidu u li għadhom jipprovdihom lilna. Ikollna aħna wkoll dak l-għajnejn ta' Tumas illi ma jfittxux illi jaraw biex jemnu, imma nfittxu illi l-ewwel nidħlu għar-riskju tal-fidi nemnu ħalli mbagħad tassew inkunu nistgħu naraw ħwejjeġ kbar u nistqarru lil Ġesu u ngħidulu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Nistedinkom inqumu bil-wieqfa u nħallu dal-ispirtu li tagħna Ġesu li qed jammar ġewwa fina jisperana u flimkien nitolbu jinkantaw it-talba li għallimna Ġesu innifsu. Missirna inti fis-smewwiet
jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, jikun dak li trid inti, jikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum. Atina llum. Aħfrilna id-dnubiet tagħna. Aħfrilna id-dnubiet tagħna. Bħalma aħna l-kol naħafru. Lil-min ħatija lina. La taħħalniex f'ebda tiġrib, jizdeħ li jisna min kull deħeni. Il-mulej ma'kom, iħariskom u jwettaqkom fl-għajxin ta' din il-kelma Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Morru fil-paċ ta' Kristu. Grazzi li kontu magħna għal din ix-xandira illi fija mis-Santwarju ta' Pinu wassalnilkom il-lezzja divina tat-tieni ħadd tal-Għid minn Monsinjur Joseph Sultana. F'dawn il-ġranet illi fihom il-Knisja qed tkompli titlob b'suffraġġju tal-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku, nissieħbu fit-talba tal-Knisja u nitolbu għal ruħ dan il-missier tagħna
illi tagħna tant u tant ġid, fost l-oħrajn billi qasam magħna il-ferħ tal-Vanġelu. Natukom il-lejla tajba u appuntament għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Lejt it-tajjeb.